Il Partit Nazionalista o commess li kompli jippreżenta proposti li jgħinu biex il-pandemija kontista tineleb darba l-dejjem. Dan fil-waqt li kompli jsegwi s-sitwazzjoni fl-aħjar interess tan-negozjanti u l-familji tagħhom biex il-ġid jinqasam sew fost kulħadd. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara fost is-sedien tal-Ħwienet u l-bejja tal-Monti f'Birżebbuġa fejn appella lill-Gvern biex jindirizza tħassib tan-negozjanti dwar il-futur tagħhom. L-Partit Nazzjonalista kommessi li nibqgħu naraw is-sitwazzjoni kif qed tiżviluppa u anke noħorġu bi proposti u b'idejat ħalli din il-pandemija nkunu mill-aktar fis possibbli neliminawha darba l-dejjem u mhux inkarkruha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li matul dawn iż-żjarat kontinwament jisma' negozjanti jesprimu l-biża' tagħhom li mhux se jkampaw fix-xhur li ġejjin. U għalhekk li l-Gvern għandu jara li l-effett tas-suppost surplus finanzjarju jinħass fost kulħadd. Barra minn hekk, in-negozjanti spjegawlu wkoll il-pjani tagħhom quddiem dawn l-isfidi fejn mhux jaqtgħu qalbhom, anzi huma fiduċjużi li jfittxu jsaħħu r-ritmu tan-negozju tagħhom la darba tgħaddi l-pandemija. Qed jgħidulna li bla dubju minħabba s-sitwazzjoni preżenti ix-xogħol tagħhom naqas, imma huma fiduċjużi illi ftit hekk kif is-sitwazzjoni wieħed jittama' li titjieb ikunu jistgħu anke jimxu l qudiem. Minħa l-oħra n-negozjanti jesprimew it-tħassib tagħhom li l-Gvern qed iżommhom flama dwar jekk jistgħu xigawdu minn benefiċċji li jgħinuhom ikampaw. Għal daqstant huma ma jistgħux jippjanaw imqari jekk jistgħux iżommu lill-impjegati li jaħdmu magħhom. Akkumpanjat mid-deputati Herman Schiavone u Toni Bezzina, kif ukoll mill-kandidati Owen Xiberras u Stanley Zammit li wkoll il-minority leader f'Birżebbuġa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sab il-ħin ukoll jiltaqa' mal-uffiċjali tal-Pulizija stazzjonati fl-assa tal-lokalità.